Ara naqra jeni għasta, kif ma nistax nirranġaħ dan ir-radju, kien għal qalbi tant. Ma tirranġa, ma inti taf tirranġa xi ħaġa. Ma nafx. Taf, tirranġa xi ħaġa tal-flis. Jera nżomm il-kalma ta' forsi dan ir-radju jirġa' jibda jdoq. Isma' qabel tkompli tkewwes. Kwin qed nisma' l-aħbarijiet bħalissa. Taf li qed inkellmek. Iva, naf, waqaf ir-radju bdejt titkellem int. Imma jien għandi bżonn ngħidlek xi ħaġa. X'kien mhux is-soltu. Għax għandi bżonn ninqer miegħek. Taħsibni l-kappillan jew. Iwa ħawdli bis-serjetà għal darba. Ejja, fil-qosor ili. Għax ma nafx kif se naqbad ngħidlek. Ġġara ma tiflax. Iwa sewwa qed tgħid ma niflax. Iva, mela x'inqala? U mhux kif qed taħseb int, ma niflax inkompli naħbilek. Iva, tħawwadni iżjed, tax ġara mela. Inti taf il-Grejsi ta' warajna. Naqra, tisma' ħadd werżaq u tajjat minn hawn. Għax dik tliet xurilu ltqajt magħha u għax li ma kellix flus biex tixtri ikel tfal u l-tfal kienet qed tibathom l-iskola mingħajr lanċ u ilma jaħasra u għax li biex nislifa u jien mettilix le imma qalt li ma tfix karita u qalt li settihom li. Settihom tqaqqas xeta lejla Amanda? U le kellha turċivi xi ċekk minn xi bank minn barrax kellha xi investimenti li għamil żewġ xi snin ilu. Imma kelli nislifa darbtejn oħra għax qalt li kienet għadhom irċevitux iċ-ċekk. U kemm slifta? 500 euro. 500 euro? Imma għalt li żgur li ċerta settihom li lura. Kinti ċerta l issa fejn daħallek dan id-dubju? X'naħseb li daħqet bija. Sallura? Iltqajt mat-tew minn tagħha jumejn ilu u staqsejthom fejn jommhom u qalu li kienet il-każino. Jiġifieri? Jiġifieri l-flus li jiena slifta biex tixtri l-ikel tfal qed tmur tilabhom il-każino. Issa kif se nġibuhom lura l-500 euro? Ma tafx illi n-nies ma tistax tafdhom. Fid-dinja hawn minnu sinċier qalbu tajba u jaħseb ħaddieħor u hawn minnu ħażin makak u jaħseb fih innifsu biss. Mill-Evanġelu ta' San Mattew. Meta twieled Ġesu f'Betlem tal-Ludija, fi żmien is-Sultan Erodi, xi maġi mill-Lvant ġew Ġerusalemm jistaqsu fejn hu dak li twieled Sultan tal-Lut, għax rajna l-kowba tiegħu tiela u ġejna nqimuh. Is-Sultan Erodi sema bihom u tħawwat u Ġerusalemm kollha miegħu. Ġabar flimkien il-qassisin il-kbar u l-kittiba kollha tal-poplu u rrid jaf minn għandhom fejn kellu jitwielet il-Messija. U huma qalulu f'Betlem tal-Ludija għax hekk inkiteb mill-profeta u int Betlem art ta' Ġuda le m'intix li żgħar fost il-bliet il-kbar ta' Ġuda għax minnek joħroġ mexxej li jira il-poplu tiegħi Iżrael. Erodi mbagħad sejjaħ lil maġi bil-moħbi u tkixxef bir-reqqa kollha minn għandhom iż-żmien li fih deritilhom il-kewba. Bagħathom Betlem u qalilhom morru staqsu sewwa t-tifel u meta ssibuh ejjew għajduli ħalli jiena wkoll niġi nqimu. Dawk wara li semgħu lis-sultan telqu u wara il-kewba li kienu raw tila bdiet mixja qudiemhom sakemm waslet u waqfet fuq il-post fejn kien hemm it-tifel. Kif raw il-kewba imtlew ferħ kbir tas-sew. Meta mbagħad daħlu d-dar u raw li t-tifel ma' ommu Marija inxteħtu fl-art imuh, fetħu t-teżori tagħhom u offrowlu rigali, deb, inċenz u mirra. Imbagħad, billi kienu mwissijin f'ħolma biex ma jerġgħux imorru għand Erodi, telqu lura lejn arthom minn triq oħra. Sew fader tagħmel il-karita u tiġi ingannat. Darb'oħra karita xejn, ħana m'għandux minn fejn nagħtu hekk wara kollox. Bil-motex, veru hija dilemma għaliex tista' tagħti karita u tara li bi għamilt il-ġid. U sfortunatament jiġri li kultant tagħti karita u tmur fil-birta skiken. Id-dilemma sa tibqa'. Ma da minn dejjem hekk. Dan huma iż-żewġ naħat tal-munita. U fid-dinja dejjem hekk ara fil-Vanġelu tal-lum. Fil-Vanġelu tal-lum għandna dan il-kontrast. Għandna il-maġi li ġew mill-bogħod biex jagħtu qima lil Ġesu għalkemm ma kinux jafuh.
Għax skont huma mill-istudji tagħhom raw li ħajtwieled xi ħadd kbir u ta' importanza kbira. Allura bil-ġenerożità tagħhom ġew biex jirrikonoxxuh jagħtuh qima. Imbagħad għandek lill-Erodi illi flok kellu frasu li mur jagħtuh qima. Prova ifittxu biex joqtlu ħajeħles minnu għax beża li ħajħollu s-salta. Ġifieri dan dejjem hekk. Min ikollu intenzjoni tajba, ikun sinċir, u min ikollu intenzjoni ħażina. Inti l-or, l-intenzjoni tiegħek x'kienet? Mhix tajba. Mhux li ngħin l-tfal. Mhux li tagħti karità. Allura quddiem Alla il-karità għamilta. Alla volja dika użata għall-iskopijiet egoistiċi tagħha u dak il-flus li inti tajta biex iddur mawlieda u tagħmel il-ġiet l-ulieda erdithom. Imminti il-karità għamilta. Imbagħad ngħidilkom waħda jiena naħseb illi f'din is-sitwazzjoni xi naqra ġid sar ukoll. Għaliex ulieda jafu illi intom provajtu tgħinuhom. Mela l-qalb tajba tagħkom li tirrifletti il-qalb tajba ta' Alla li wasnilna Ġesu Kristu, għand ulieda almenu waslet. Dawk enuna għax qalbhom tajba u qalbhom tajba għax insara. Fisem Ġesu enuna. Ħalli għali ummhom sparparjathom, imma jiena naħseb li fil-qalb ta' ulieda il-messaġġ wasal. Intom lill-ulieda wassaltulhom lil Ġesu. U din hija il-vokazzjoni tagħna nisranija. Il-kelma Epifanija tfisser dera. Ġesu jidher quddiem kulħadd, kullum kien u f'kull żmien. Sal-maġi mill-bogħod ġew biex jarawh. U Ġesu immanifesta wera lilu nnifsu lilhom. Għax Ġesu irid jimmanifesta ruħu u juri ruħu lil kulħadd. Jidher Epifanija lil kulħadd għalfejn biex ikun jista' jagħmel il-ġid lil kulħadd. Mela aħna għandna dan id-dover bħala nsara li nuru lil Ġesu. U l-aħjar mod kif nuruh lil Ġesu huwa li nuru li Ġesu huwa mħabba. Billi aħna nkunu qalbna tajba, ġenerużi u nagħmlu l-ġid lil kulħadd. M'hemmx għalfejn kull darba nagħtu l-flus, forsi ma jkunx il-każ, imma dik it-bissima, dak l-inkoraġġiment li jiena nisimak, li jiena naqsam miegħek il-ferħ u n-niket tiegħek, li jiena nkun solidali miegħek, dan ifisser Ġesu. Għax Ġesu huwa li bent Alla li huwa mħabba. Il-ħadd 3 ta' Jannar il-Knisja tiċċelebra l-festa tal-Epifanija. F'din il-festa niċċelebraw it-twemmin li s-salvazzjoni li ġabinna Ġesu ma baqgħetx riservata biss għal poplu Ludi iżda nfetħet għal popli kollha tad-dinja. Nhar il-ħadd li għadda l-Arċisqof Pawlu Cremona, l-Arċisqof Emeritus Giuseppe Merċieqa u l-Isqof Annetto De Pasquale laqgħu lin-nies għal bdil tal-awguri tal-miliet u s-sena l-ġdida. Fost dawk li attendew għal bdil tal-awguri fis-sena dedikata lis-saċerdoti kien hemm grupp ta' żgħażagħ li qed iħejju għas-saċerdozju. Fil-messaġġ tiegħu l-Arċisqof Cremona tkellem dwar il-grazzja ta' kif Alla jsejjaħ u jsib min iwieġeb għas-sejħa tas-saċerdozju filwaqt li rringrazzja lill-ġenituri u liż-żgħażagħ li wieġbu għal din is-sejħa. L-Arċisqof appella sabiex huma ma jingħalqux għal xi pjan partikolari li jaħsbu li jottalihom, iżda jkomplu jinfetħu u jintelqu f'idejn il-mulej li qal jagħtihom il-grazzja li jeħtieġu tul it-triq. Għal aktar informazzjoni dwar dak li qed jiġri fil-Knisja f'Malta, żur is-sit www.maltadiocese.org.